L-eks kap nazzjonalista li llum irid jerġa' jieħu post Bernard Grech wara li dan tal-aħħar qaċtu spara kemm felaħ fuq Bernard Grech. Adrian Delija uża intervista fi programm biex attakka lil Grech fuq sitwazzjonijiet li seħħew fi żmien Bernard Grech. Beda fuq il-fatt li Grech qabad irreżenja f'nofs leġislatura kif innota Clyde Puli, l-eks segretarju ġenerali nazzjonalista ta' żmien Delija. L-eks segretarju ġenerali tiegħek Clyde Puli iddikjara li Bernard Grech kien irresponsabbli illi rreżenja issa u mhux meta tilef l-elezzjoni fl-2022. Taqbel miegħu. Ċertament mhijiex is-sitwazzjoni ideali. Delija kompla fuq il-fatt li Grech tefa' ħafna botti mirati għal Roberta Metsola li għażlet Brussell flok Malta. Temmen illi id-diskors li Bernard Grech kien wisq indirizzat leha? Wisq u mingħajr bżonn. Inżejjed? Wisq u mingħajr bżonn. Kieku inti kontx tagħmlu? Assolutament le, inti tiftakar id-diskors li għamilt jien meta kont ħanuża l-kelma preċiża. Meta ma kontx bqajt kap tal-oppożizzjoni kien diskors ta' għaqda, diskors għall-partit, mhux diskors għalija. Bernard Grech fl-aħħar Kunsill Ġenerali f'Ġunju qal hekk fuq Metsola. Tridu teleġġu kap li dejjem ipoġġi lill-pajjiż u lill-partit qabel kull ambizzjoni personali. Kap li meta l-partit isejjaħlu, meta l-pajjiż isejjaħlu. Flok iħares lejn il-kalendarju personali, iħares lejn il-kmiem u jxammarhom. Ħalli jilqa dak l-irwol u jibda jaħdem għal ġid ta' pajjiżna. Intant brabta mal-imbarazzament li għadda l-Partit Nazzjonalista taħt Bernard Grech dwar il-pre-budget document, Delija wara biċċar li taħtu ma ġrawx kummedji li seħħew taħt Grech u qal li hu ma qabilx mad-deċiżjoni ta' Grech li ma jinħareġ pre-budget document. Tagħti kelma li bik bħala kap ħanaraw pre-budget document serju bħala gvern alternattiv. Sakemm kont jien immexxi l-Partit Nazzjonalista dejjem sar. Dejjem sar. U dejjem kien serju. Ġara l-office minn Bernard Grech. Issa, sussegwentement, fil-bidu ttieħdet deċiżjoni illi frankament jien ma naqbilx magħha. Anki jekk ftaħar li taħtu sar pre-budget document Delija issa lanqas seta' jagħti garanzija li se jsir wieħed għal li ġej jekk hu jkun elett kap. Ma nistax nagħti l-kelma għal dan li ġej.